Hekk kif ħarġet l-aħbar li Roberta Metsola ġiet eletta bħala l-President tal-Parlament Ewropew mill-ewwel bdew ħerġin bosta reazzjonijiet, mhux biss f'pajjiżna iżda anke fuq livell Ewropew. Bil-ġurnali kollha prinċipali specjalment fl-Italja u Franza ifaħħru l-għażla ta' Roberta Metsola. Ikkummenta wkoll l-eks Prim Ministru ta' Malta Laurence Gonzi illi min-naħa tiegħu spjega kif il-messaġġ pożittiv u b'saħħtu li għamlet Roberta Metsola wara li ġiet eletta kien wieħed ta' viżjoni mod speċjali fid-dawl tal-ostakli li jridu jintrebħu fih dan l-Unjoni Ewropea. Għamlita ċara lil kulħadd di l-istituzzjoni li hi qiegħda issa tirrappreżenta b'vuċi waħda beħsieba u hija lesta li tkun li tiġġieled kontra dan kollu. Hija xi ħaġa importanti ħafna li nerġa' ngħid toħroġ fil-beraħ ir-responsabbiltà kbira li issa daħlet għaliha Roberta. Dan mhux mument ta' ċelebrazzjoni biss, huwa mument serjissimu illi jgħinna biex inkunu kburin, però fl-istess ħin li nifhmu x'responsabbiltà issa għandha Roberta f'din il-kariga. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta Vella saħaq li l-Maltin u l-Awxin kollha għandhom ikunu kburin għal dan ir-riżultat u saħaq li Metsola għandha kapaċità li taqqad iktar minn qatt qabel il-pajjiżi kollha fih dan l-Unjoni Ewropea u pajjiżi oħrajn. M'għandix dubju mill-kapaċitajiet tagħha, id-diskors ta' wara li ġiet eletta fih innifsu jispira ħafna, għandu programm ta' azzjoni u programm ta' determinazzjoni dwar il-viżjoni futura tal-Unjoni Ewropea. Min Strasburgu, s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Popolari Ewropew, Simon Busuttil, saħaq li dan mhux biss huwa ta' onura għal Metsola, iżda wkoll għal Maltin kollha. Il-messaġġ illi tibgħat l-elezzjoni ta' Roberta huwa wkoll messaġġ illi wasal vera żmien illi isem pajjiżna jitnaddaf. Isem pajjiżna jieħu r-ruħu, isem pajjiżna jissemma fil-headlines internazzjonali tal-aħbarijiet għal raġunijiet tajba u mhux għal raġunijiet ħażina u Roberta bl-elezzjoni tagħha batet propju dak il-messaġġ. Intant, fi stqarrija, l-Speaker Anġlu Farrugia, fismu fisem il-membri parlamentari Maltin kollha, bat jifraħ lil Roberta Metsola l-ħatra tagħha fil-kariga prestiġjuża ta' President tal-Parlament Ewropew. L-istess għamlu l-isfijiet ta' pajjiżna fi stqarrija separata.